Kull skola li bena gvern preċedenti ma tħallsitx u se jkun il-gvern preżenti li ħallas għalihom. Għal dan il-Ministru tal-Edukazzjoni Evarist Bartolo meta fis-sarrija spjega tarif li ta' fil-Parlament dwar id-dejn li kellha l-Fondazzjoni għall-Iskejjel Tagħda. Informazzjoni li ta' f'risposta għal domanda tad-Deputat Godfrey Farrugia. Jirriżulta li fl-2013 il-Gvern sab 76 miljun euro dejn fil-Fondazzjoni għall-Iskejjel Tagħda. Xi ħaġa li waslet biex l-istess fondazzjoni għandha fuqha piż kbir ta' imax li waħdu jlaħħaq il-1,600,000 euro kull sena. Fil-Parlament il-Ministru Bartolo qal li d-dejn fil-Fondazzjoni għall-Iskejjel Tagħda kien ta' ftit aktar minn 100,000 euro fl-2001 meta din bdiet topera biex imbagħad akkumula b'mod mhux strutturat għal 76 miljun euro fis-snin li l-Partit Nazzjonalista kien fil-Gvern. Il-Ministru tal-Edukazzjoni spjega wkoll li l-imax f'dan il-każ kien ola mis-soltu għax ma kienx wieħed strutturat. Kien dan il-Gvern li lura fl-2013 innegozja ristrutturar ta' dan id-dejn ma' bank lokali biex ikollu termini aħjar fl-interess ta' governanza tajba, filwaqt li joffri valur aħjar lil pubbliku.